Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Manuel Delija kien mistieden tal-programm fis-sustanza ippreżentat minn Simoncini u Robert Musumeci. Bħala wieħed mill-imħuħ wara r-riforma fit-trasport pubbliku, mistoqsi dwar it-trasport pubbliku u l-puntwalità tal-arriva, Delija wieġeb hekk. Il-karozzi tal-linja ma jtirux fuq traffic jams. Fil-programm għam is-suġġett tal-band buses li dan l-aħħar kienu fil-mira tal-kritika tas-Sindku ta' Londra. Ġifieri il-band buses kienu idea tajba. Assolutament iva. Il-programm iddiskuta wkoll is-sitwazzjoni politika. Delija ċaħat il l-gvern bħalissa hija f'xi sitwazzjoni imbarazzanti. Il-gvern mu fl-ebda sitwazzjoni. Qal li bid-dritt il-gvern għandu jibqa' jgverna sal-aħħar anke jekk dan jista' jfisser kampanji elettorali fi żmien li għal pajjiżna ekonomikament huwa importanti ħafna, jiġifieri żmien il-miliet. Anke jekk dak se jkun ifisser anke jekk dak ikun ifisser illi fil-miliet se jkollna kampanja elettorali qalila. Bir-rispett kollu ma jfisser xejn. Però kampanja elettorali fil-miliet għandha implikazzjonijiet iżina fuq il-pajjiż. Ċertament għandha implikazzjonijiet fuq il-miliet tiegħi. Huwa deskriva hekk il-kritika li qed jagħmel Franco De Bono. Il-poplu Malti huwa alienat jiddiskutu se jagħmel Franco De Bono da filgħodu. Li frankament hija xi ħaġa tal-bira, that's yesterday. It will soon be yesterday. Lil Jeffrey Pulicino Orlando, Franco De Bono u Jasmine Muliet li t-lemenija ta' Ostingat għalilhom hekk. Spiċċaw miegħu il-kummedji semmejna Franco De Bono tieħeluta ġifieri bħalu Jeffrey Pulicino Orlando u kultant Jasmine Muliet. U dwar il-BWSC, Manuel Delija ċaħat il-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta qed ikollhom ibatu mill-irwejjeħ tal-power station li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes. X'għamilek ixxommhom dawn l-irwejjeħ? Is-sajf kollu mintu bdiet il-power station taħdem il-heavy fuel oil. Mindu l-Ministru ħabbar li bdiet taħdem il-heavy fuel oil. Għaliex is-sens tax-xam tiegħek huwa effettwat bl-announcements li għamel il-Ministru.